L-Università ta' Malta ġiet rikonoxxuta bħala ċentru ta' kollaborazzjoni tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem ir-raba' laqgħa ta' livell għoli tal-pajjiżi żgħar. ċentru fejn issir riċerka fuq pajjiżi żgħar, fuq is-sistemi tas-saħħa fil-pajjiżi żgħar li ħadd tfisser li l-Università ta' Malta ħajkollha iżgħet opportunità li jkollha riċerka fuq dan is-suġġett li huwa importanti lina immanka l-pajjiżi żgħar oħrajn fl-Ewropa u madwar id-dinja u dan ifisser li nkunu issa fuq il-mappa tal-għaqda dinjija tas-saħħa anke fejn tidħol riċerka fuq is-sistemi tas-saħħa. Il-laqgħa li saret it-tlieta war nofsinhar immarkat it-tmiem tal-aġenda ppakjata li kellha l-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fuq is-settur tas-saħħa. It-titlu prestiġjuż li ngħata lill-Università ta' Malta juri li s-suċċess miksub minn Malta fil-qasam tas-saħħa qed ikun rikonoxxut minn madwar id-dinja. Biex dak is-suċċessi li qed ikollna aħna f'pajjiżna nkunu nistgħu nagħtu l-eżempji tagħhom u nkunu nistgħu ngħaddu l-messaġġ il pajjiżi oħra tad-daqs tagħna ħalli dak li gwadanjajna aħna bħala poplu jkun jistgħu jgwadanjaw anke pajjiżi tad-daqs tagħna. Waqt ir-raba' laqgħa ta' livell għoli tal-pajjiżi żgħar tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa intlaħaq ukoll ftehim fuq il-ġlieda kontra l-obeżità fit-tfal u fuq kollaborazzjoni fejn tidħol xiri ta' mediċina. Pajjiżi li għandhom popolazzjoni ta' inqas minn miljun, ġifieri pajjiżi żgħar fl-Ewropa kollha, u kol anke pajjiżi minn barra l-Ewropa kienu mistiedin għal dan il-meeting, intqajna l-Ministru tas-Saħħa biex iddiskutejna l-ewwel il-prijoritajiet li kellna s-saħħa Maltin, ġifieri l-obeżità fit-tfal, kif ukoll kif nistgħu bħala pajjiżi nikkooperaw flimkien fejn tidħol qasam tas-saħħa, speċjalment fejn jitlu x-xiri ta' mediċini biex nkunu nistgħu naħduhom bi prezzijiet orħos.